Malta għada fost lanqas pajjiżi li tinvesti fl-isport dan fost il-pajjiżi żgħar aħseb wara fil-kbar. Dan ħareġ mill-programm Realtà fuq ix-xandir tal-Istat waqt diskussjoni fost l-oħrajn bejn il-kellim tal-Oppożizzjoni Ryan Kallus u Segretarju Parlamentari Clifton Grima. Matul id-diskussjoni Ryan Kallus semma li l-Partit Nazzjonalista sanki preżenta numru ta' proposti biex is-settur sportiv jitjieb u jilħaq il-miri li suppost għandu jilħaq. F'Mejju li għadda għax konġejt mitlub ngħaddu numru ta' proposti li għamilna għaddejna 31 proposta lill-Gvern biex jiġu minix ħansemmihom kollha, ħansemmi ftit fil-qosor li naħseb huma importanti. Pereżempju li nallokaw uffiċjali lil uħud mill-assoċjazzjonijiet biex jaħdmu magħhom għaliex ħafna minnhom huma volontira naħseb hija xi ħaġa diffiċli ħafna. Punt ieħor huwa li nestendu l-iskola sport għal livell postsekondarju. Il-kellim tal-Oppożizzjoni semma wkoll proposta oħra tal-Partit Nazzjonalista, jiġifieri li tkun introdotta nofsija attività fiżika kuljum fl-iskejjel tagħna. Aħna suġġerejna illi bħala b'mod mandatorju 30 minuta kuljum fl-iskola mill-parti ta' 8 sigħat tal-iskola ikunu attività fiżika. Matul il-programm ħareġ ukoll kif fil-każ tax-shooting range ġdida intefqu b'kollox 14 miljun euro fosthom f'direct orders meta l-budget allokat tal-proġett kien ta' 7 miljuni. Dan fil-waqt il-proġett ma sarx kollu għax la hemm il-clubhouse u lanqas il-gunroom.